Waqt laqgħa politika li saret fiċ-ċentru Laburista ta' Haz-Zabbar, il-Prim Ministru Joseph Muscat ikkonferma n-nuqqas ta' trasparenza fil-kuntratt ta' panelli fotovoltajiċi li nħareġ taħt Gvern Nazzjonalista. Il-Prim Ministru kkonferma li l-ittra ta' Garanzija ma setgħetx toħroġ għaliex il-bank kien diġà mixtri u għalhekk ma kellu l-ebda poter li jgarantixxi għal-likwidità finanzjarja tal-kumpanija Solarig. Sepp li l-affarijiet li saru f'25 sena aħna x'ma nitkellmux dwarhom ma nkunux qegħdin nieħdu azzjoni dwarhom jew li l-affarijiet intesew qed jiżbalja u qed jiżbalja bil-kbir. Huwa fisser kif ir-regolatur finanzjarju lokali l-MFSA bat ittra lil bank bankaħa biex jivverifika l-awtentiċità tal-ittra li ma kinitx iffirmata. Waqt il-laqgħa politika l-Prim Ministru ara tweġiba tal-bank li fiha kien hemm miktub li anke li kieku l-ittra kienet iffirmata, il-bank ma setax joħroġ tali dokument. Dan għaliex fid-data tal-ittra ta' Garanzija, jiġifieri fid-9 ta' Frar 2012, il-bank lanqas biss kien għadu jeżisti. Kien hawnhekk li l-Prim Ministru stqar li meta jara każ bħal dan ma jistax ma jitkellimx dwar il-liġi tal-finanzjament tal-partiti politiċi. Liġi li qal li minkejja tkaxkir tas-saqajn min-naħa tal-Oppożizzjoni, il-Gvern huwa kommess li jdaħħal din il-liġi mill-iktar fis possibbli biex iżżid it-trasparenza fil-pajjiż. Tenna li dwar dan il-każ il-kap tal-Oppożizzjoni stess qed jiddefendi lill-eks Ministru George Pulicino. Dak li jagħmel il-kap tal-Oppożizzjoni qed jassoċja ruħu mal-bniedem illi ippreżenta u mar jippoppa sidru biex jippreżenta l-letter of intent għal dan il-kuntratt. Intant il-Prim Ministru saħaq li l-Pulizija qed tinvestiga l-każ tal-kuntratt tal-panelli fotovoltajiċi għax il-poplu għandu dritt jkun jaf min qiegħed wara din il-kwistjoni.